Id-Dipartiment tal-Malti tal-Università u fisem il-proġett dwar it-tradizzjoni orali. Nistedinkom għal din it-tielet taħdita minn sensiela ta' taħdidiet li qed jagħmlilna Deguara, l-antropologu dwar il-metodu etnografiku. Din it-taħdita jisimha il-Pinna, il-Klamar u l-Mera u hija parti minn din is-sensiela ta' tliet taħdidiet li għandhom dan it-titlu li Michael ġieli tkellem fuqu l-għanqbut ta' tifsir l-insiġna. Nħeġġitkom biex issegwu din it-taħdita b'attenzjoni biex fl-aħħar bħal dejjem ikollna diskussjoni interessanti. Grazzi ħafna lil Michael u grazzi lil Klabb Kotba Maltin tal-għajnuna biex intellaw dawn it-taħdidiet. Din hija t-tielet taħdita. Il-titlu dejjem kien l-għanqbut ta' tifsir l-insiġna forsi għal min ġie l-ewwel darba. Il-titlu huwa metafora li sraqt jew issellift minn Clifford Geertz li huwa antropologu li l-antropoloġija ta' bixra interpretattiva. U il-metafora li juża Clifford Geertz li l-kultura hija din l-għanqbut ta' tifsir li aħna qegħdin maqbudin fihom u niżġuhom aħna stess. U sissa anke fiż-żewġ taħdidiet l-oħrajn il-bixra tal-antropoloġija li ppreżentajt kienet dik interpretattiva. L-antropoloġija interpretattiva ħarġet forsi ħataraw qisu meta narrattiva f'dan kollu li qed ngħid li ħarġet bħala risposta għal dik li kienet il-xjenza, il-modell xjentifiku positivist li jiffoka biss fuq il-fatti li inti tista' tosserva. U ħanibda bin-narrattiva tat-taħdita tal-lum. Hawnhekk inħarsu lejn il-proċessi li waslu mill-osservazzjoni parteċipatorja għall-kitba mill-ġbir ta' materjal għall-analiżi, madankollu apparti l-Pinna u l-Klamar għandna bżonn ukoll mera biex napplikaw il-prinċipju tar-riflessività, dak li bih naraw li naqbut ta' tifsir ma ntisitx biss min-nies li aħna osservajna, iżda li waqt li nosservaw niġbru l-materjal u nikdbu l-analiżi tagħna, aħna wkoll ninsġu naqbut ta' tifsir. Fl-ewwel taħdita ħarisna qisu lejn il-wirt tal-antropoloġija, l-wirt imħallat li għandha, jiġifieri bid-dilemmi, bil-partijiet koroħ, bir-relazzjonijiet tagħha li għandha mal-kolonjaliżmu, mal-idea ta' razza li ħafna drabi ntużat anke biex tiġġustifika razziżmu, ġenoċidi, eċetera. Iżda anke l-aspett tagħha li bdiet tagħti lok għal dialogu ma' kulturi oħrajn u lok li kulturi li forsi f'dik l-epoka kienu l-Ewropej jħarsu lejhom daqs li kieku dawn kważi qasuma umani tat ċertu dinjità lil dawn il-kulturi billi fl-etnografija ħarġet il-komplessità ta' dawn is-soċjetajiet li ħafna l-opinjoni ġenerali dwarhom kienet li dawn huma popli sempliċi li m'għandhom l-ebda aspett kulturali, pjuttost huma qreb tan-natura milli tal-kultura. U l-antropoloġija għenet biex tkisser anke dawk l-ideat. Fit-tieni taħdita ħarisna lejn ċertu metodi ta' riċerka ukoll bil-problematika li kull metodu jkollu, jiġifieri ħarisna naturalment f'dal każ lejn il-metodu etnografiku, naturalment mhuwiex l-unika metodu li jeżisti fix-xjenzi soċjali, iżda huwa l-metodu li huwa partikolarment tipiku tal-antropoloġija. Dit-taħdita jisimha il-Pinna, l-Mera u l-Klamar kif tissuġġerixxi din narrattiva li ħanħarsu lejn il-moment fejn la darba inġabret l-informazzjoni, la darba inġabar it-tarif, ħankunu qed nikdbu.
biss waqt li qed nikdbu rridu wkoll jkollna dik il-mera biex aħna nħarsu lejna nfusna waqt li qed nikdbu u bl-istess u b'dak il-mod nintebħu li dat tifsir qed jinħoloq mhux biss minn nies li qed nistudjaw iżda anke minna nfusna. Fit-teknoloġija m'iniex xi espert imma kont f'taħdita dal-aħħar fejn ġiet ippreżentata din l-istampa li kienet qed tiġri fuq l-internet. Kif tafu hemm ħafna llum faċilitajiet li anke tfittex b'mod elettroniku stampa x'inhi, jiġifieri pereżempju tidħol fuq xi sit ta' tfittix fuq l-internet tagħtih stampa u jispjegalek dik l-istampa x'inhi. Issa bajnejna nistgħu nħarsu lejn dawn l-istampi u nindunaw li huma il-ħelu u li huma il-klip minnhom, biss sissa it-teknoloġija tal-interpretazzjoni tal-istampi għadha ma waslitx sem u din hija xi ħaġa li t-teknoloġija tgerfixha. Jiġifieri ma tkunx taf taraf li huwa l-kejk u li huwa l-kelb. Għaliex qed nuża l-istampa għax ħafna drabi għandna forsi preġudizzju favur dak li huwa interpretazzjoni b'xi mod analitika, mhux suġġettiva, mhux marbuta mal-perċezzjoni tagħna, iżda li ħafna drabi l-perċezzjoni tagħna taqbad ħafna affarijiet li dawn il-metodi analitiċi mhux dejjem jaqbdu. U Clifford Geertz, jiena sellift minn Clifford Geertz, Geertz sellef minn ħaddieħor, juża eżempju meħud minn Gilbert Ryle biex jispjega l-kunċett tiegħu ta' deskrizzjoni nixfa kontra dak li huwa deskrizzjoni sfiqa, bl-Ingliż thin description kontra thick description. Jekk xi ħadd jagħlaq għajnejh u jiftaħha b'mod rapidu, x'qed jagħmel? Kif nistgħu ninterpretawha? Mill-lat pożittivist, jekk aħna nitkellmu fuq fatti osservabbli biss, nistgħu nilimitaw ruħna għalli ngħidu li xi ħadd tagħlaq għajnejh u malajr reġa' fetaħha. Iżda l-istess azzjoni tista' tkun nibdew miż-żewġ affarijiet il-kbar. Tista' tkun temiża jew azzjoni involontarja. Azzjoni involontarja naturalment hija azzjoni fiżika mingħajr ma rridu ma fiha l-ebda tifsir partikolari, mentri temiża hemm motivazzjoni warajja jekk jiena nemes il xi ħadd hemm ħsieb warajja, hemm intenzjoni qed ngħaddi messaġġ. Jiġifieri l-istess moviment fiżiku jista' jkun kompletament differenti. Apparti minn hekk tista' tkun ukoll parodija ta' temiża, jiġifieri forsi jiena qed nemes lil xi ħadd, inti ntbaħ bija u biex tagħti messaġġ il ħadd ieħor ta' kemm jiena qed inkun taċċajt li nemes lil xi ħadd, temes lil xi ħadd inti. Tista' tkun parodija ta' azzjoni involontarja, eċetera, eċetera, eċetera. Jiġifieri l-istess azzjoni ħajkollha potenzjalment diversi interpretazzjonijiet li jekk aħna nillimitaw ruħna għal dak li huma fatti osservabbli mhux ħanaslu għalihom. U hemmhekk jidħol il-kunċett ta' deskrizzjoni sfiqa ta' thick description li inti xi ħaġa li qed tosserva, naturalment inti fir-riċerka etnografika xorta inti ħatimxi fuq l-osservazzjonijiet, ħatimxi fuq dak li tara, ħatimxi fuq dak li tisma'. Ħafna drabi anzi importanti ħafna li apparti li dak li jgħidulek tara wkoll verament x'qed jisir. Fil-fatt anke dik hemm ftit ta' differenza fit-tradizzjoni, ħafna drabi nużaw il-frażijiet antropoloġija soċjali u antropoloġija kulturali kważi biex jinfissru l-istess ħaġa, biss u hemm ħafna inkomuni, biss hemm ftit tendenza li fl-iskola Britannika tintuża iktar antropoloġija soċjali u tiffoka iktar fuq verament x'isir, jiġifieri l-azzjonijiet tan-nies. Mentri l-iskola Amerikana tal-antropoloġija enfasizzat l-antropoloġija kulturali u ħarset iktar lejn affarijiet pereżempju naf simboliżmu, regoli, normi soċjali, eċetera. Jiġifieri anke hemmhekk nistgħu naraw li hemm iktar minn mod wieħed ta' kif nħarsu lejha jekk qed inħarsu lejn ritwal, pereżempju,
nistgħu naraw dar-ritwal nistaqsu pereżempju dar-ritwal x'inhu s-simboliżmu fih, x'inhu l-għan tiegħu, eċetera. Nistgħu wkoll inħarsu lejn fil-verità x'qed jiġri fis-sens ta' l-azzjonijiet li qed jiġri jekk xi ħadd jieħu żball jinnaf tella bandiera flok oħra, kif tiġi riżolta dik is-sitwazzjoni, kif tiġi interpretata. Clifford Geertz jgħid hekk ukoll, it-twettiq tal-etnografija jista' jxxiebaħ ma' meta wieħed jipprova jaqra manuskritt miktub b'lingwa barranija bit-tipa mitfija, mimli elissijiet, inkoerenzi, emendi suspettużi u kummentarji kontroversjali. Iżda li mhux miktub b'sinjali konvenzjonali li jirrappreżentaw il-ħsejjes imma minn eżempji momentarji ta' mġiba msawra. Meta nitkellmu fuq mġiba msawra, naturalment imsawra minn dik li hija l-kultura, minn dik li hija s-soċjetà. U fuq hemm eżempju ta' manuskritt kieku kif qed jiddeskrivi Geertz bħala eżempju li naturalment jekk inti biex taqrah dan trid tkun taf il-lingwa, anke jekk taf il-lingwa trid tara f'liema kuntest inkiteb. Potenzjalment il-persuna li kitbitu x'seta' ridet tfisser. Kliem x'kien jfisser fil-kuntest li nkiteb fih. Il-motivazzjoni, tipprova tasal għall-motivazzjoni tal-kittieb. Naturalment, jekk ikun dokument palma u miġjub hawnhekk, trid tipprova tara fejn hemm imqatta naturalment ħajħallilek mistoqsijiet. Issa hemmhekk hemm ħsibijiet differenti, hemm min jipprova jinterpreta biex jara x'seta' kien hemm, x'kienu l-possibiltajiet tal-li kien hemm, hemm min jillimita ruħu għal dak li huwa evidenzjat. It-tieni stampa forsi ma tarawx il-konnessjoni mal-ewwel. Aħna li hija stampa li forsi ħad tkun familjari għalina faċli ninterpretawha bħala make-up artist li qed tapplika l-make-up lill-mudella. Issa, immaġinaw li qed tarawha mingħajr ma tafu il-kunċett ta' make-up x'inhu, il-kunċett ta' jew x'funzjoni għandu fis-soċjetà tagħna, il-kunċett ta' mudella, il-kunċett ta' make-up artist u erġgħu ħarsu lejn l-istampa. Kif tinterpretawha kieku? Tista' forsi tiġi interpretata kieku b'xi ħadd li ma jafx dal-kuntest, taf tiġi interpretata bħala xi forma ta' ritwal. Forsi huwa ritwal ta' fejqan, forsi huwa ritwal ta' inizjazzjoni, forsi huwa xi forma ta' kastik soċjali li qed jiġri. Jiġifieri ħafna minn dak li nosservaw aħna nifhmuh għax nafu l-kuntest. Jekk aħna qegħdin f'ċirkostanza li ma nafux il-kuntest, irridu noqogħdu attenti kif ninterpretawha ħaġa. U irridu noqogħdu attenti għall-informazzjoni kollha li hemm madwarha, jiġifieri dan huwa eżempju ta' tick description li inti qed tara stampa li għax hija stampa minn kuntest li aħna forsi familjari miegħu m'hemmx għalfejn ħafna spjegazzjoni. F'taħdita oħra tkellimt fuq il-kunċett li Malinowski jisemmi bħala l-imponderabilia, dawk l-affarijiet li qas biss tiġik f'moħħok li taħseb dwarhom. Mentri hekk kif tmur f'kuntest li m'intix familjari għalih, issa tista' tkun kultura oħra, tista' tkun ġenerazzjoni oħra, tista' tkun qed tkellem persuni minn sfond soċjali differenti minn tiegħek, jew forsi tista' tkun anke sempliċi differenza ta' personalità, affarijiet differenti jfissru affarijiet differenti, anzi l-istess affarijiet jfissru affarijiet differenti għal karattri differenti. Li inti jisek trid tiġbor dik l-informazzjoni kuntestwali biex inti tkun tista' tinterpreta dak li qed tosserva. Issa, l-etnografija interpretattiva skont Geertz għandha dawn il-karatteristiċi. L-ewwel nett hija interpretattiva u fejn tidħol l-interpretazzjoni kif qed ngħidu mhijiex kwistjoni ta' minn balda hija kwistjoni li hija inevitabbli li aħna ninterpretaw. Jekk aħna mhux ħan interpretaw, ħajkolna tarif li huwa minimu bażikament u ħafna drabi mingħajr tifsir. Biex tasal għat-tifsir inti trid tinterpreta.
qed tipprova tinterpreta diskors soċjali sa meta qed nuża l-kelma diskors huwa dak li bl-Ingliż tintuża kelma simili diskors. Issa dal-kunċett ta' diskors huwa relatat ma' diskors kif nużawha s-soltu, jiġifieri huwa il-kliem li jingħad. Imma fost l-oħrajn huwa il-mod ta' kif il-kliem li ngħidu u l-ħsibijiet li noħolqu, t-tifsiriet li noħolqu, joħolqu d-dinja, d-realtà li aħna nesperjenzaw. It-tielet fattur fl-etnografija interpretattiva hi li tipprova ssalva dak li qed jingħad f'dan id-diskors soċjali billi tbiddel dak li hu momentarju u transitorju f'xi ħaġa fissa li nistgħu nirreferu għaliha. Il-kelma etnografija letteralment li kieku kellna nieħdu l-etimoloġija tagħha mill-Grik tfisser il-kitba tas-soċjetà. Il-fatt li aħna xi ħaġa qed nikdbuha dak li huwa transitorju, dak li huwa xi ħaġa li jgħaddi, id-darba l-oħra Janika kienet qed tgħidilna li fir-riċerka tagħha pereżempju kien hemm ċertu affarijiet li qaluhomla darba u ma rridux jgħiduhomla iktar minn dik id-darba. Il-fatt li dawk issa ġew miktubin mela huma parti mir-reġistru ta' tarif li għandna mhux biss dwar is-suġġett partikolari li dwaru kienet ir-riċerka, imma anke dwar il-bniedem innifsu. Jiġifieri kull farka ta' tarif antropoloġiku fl-aħħar mill-aħħar twassal għal iktar tarif dwar il-bniedem. U dak it-tarif li seta' jintilef jew għax qatt ma jingħad, jew għax il-persuna letteralment tmut mingħajr ma tkun għaddietu jew mingħajr ma jkun inkiteb. Issa huwa xi ħaġa fissa li nistgħu nirreferu għaliha. Madankollu fl-interpretazzjoni huwa importanti li nirrikonoxxu li l-interpretazzjoni qatt mhija finali, li fil-fatt l-istampa li hemm hija l-istampa tal-kosmos kif huwa immaġinat f'ċertu partijiet mill-Induiżmu fejn id-dinja qiegħda sserraħ fuq id-dar ta' erba' l-infanti, l-erba' l-infanti qegħdin fuq il-fekruna u l-istorja hija li darba meta kien hemm xi ħadd Ingliż u kienu qed jispjegawlu dil-kosmoloġija għallhom orajt mela d-dinja qiegħda fuq l-infanti fuq il-fekruna fuq ix qiegħda qalulu fuq fekruna oħra. Għallhom u t-tieni fekruna fuq ix qiegħda qalulu minn hemm l-isfel kollha f'kieren. Jiġifieri fl-aħħar mill-aħħar l-interpretazzjoni qatt miha tasal għal b'xi mod it-tifsira aħħarija, t-tifsira li ħadd tispjega kollox. Iżda ħajkun hemm interpretazzjoni fuq oħra. Biss ma' kull waħda ma' kull interpretazzjoni aħna ħanisiltu parti minn dik ir-realtà. Issa din l-idea ta' realtà ħanaslu għaliha għax fil-verità hija idea problematika jekk aħna biss nistgħu nintebħu minn interpretazzjonijiet. U jekk anzi saħansitra qed ngħidu li minn hemm l-isfel kollha f'kieren, qatt ma aħna ħanaslu għall-bażi li fuqu qed jiserraħ kollox. Mela fuq liema realtà nistgħu nitkellmu fuq realtà jew nistgħu nitkellmu biss fuq interpretazzjoni. Kan ħallija bħala mistoqsija issa. L-iskop tagħha tal-etnografija interpretattiva mhuwiex li naslu għat-tweġiba aħħarija tal-mistoqsijiet tagħna, imma biex inwessaw ir-reġistru ta' tweġibiet li jingħataw mill-bniedem. Jiġifieri jekk qed inħarsu lejn ideat ta' xiġri wara l-mewt ħanażel l-iktar ħaġa misterjuża u li żgur ħadd m'għandu tweġiba aħħarija tagħha. Meta inti qed tagħmel riċerka, fl-aħħar mill-aħħar ħassib it-tweġibiet li jingħataw għal dik il-mistoqsija. Jekk il-mistoqsija taf tkun xi ħaġa ħafna iktar mundana minn hekk, jien naf tista' tkun pereżempju xi tfisser li tkun mara jew xi tfisser li tkun raġel. L-istess, meta inti tibda tagħmel ir-riċerka li qed tasal mhijiex il-verità assoluta ta' dik il-mistoqsija, mhijiex it-tweġiba li ħadd tispjega kollox, imma ħadd tiftaħ ir-reġistru ta' tweġibiet li ngħataw minn diversi persuni f'diversi kulturi. Il-mażġar ta' simboli.
Hawnhekk anħares lejn xi ideat li jistgħu jkunu tajnuna meta qegħdin ninterpretaw it-tarif li ġbarna. Mela jekk qegħdin ngħidu li dak li nosservaw irridu ninterpretawh, ħafna drabi hemm ħafna simboliżmu involut. Issa simboliżmu mhux neċessarjament forsi aħna mdorin li simbolu jifisser xi ħaġa, jekk tara qalb tfisser imħabba, jekk tara simbolu partikolari tfisser paċi. Dik hija forsi jekk qed inħarsu lejha b'dak il-mod huwa iktar sinjal milli simbolu, mentri simbolu għandu tifsira li jew tifsiriet anzi li huma sa ċertu punt arbitrarji. U anke hawnhekk irridu nirreżistu t-tentazzjoni li nippruvaw naslu għal tweġiba ħarija ta' simbolu partikolari x'jista' jfisser. U eżempju huwa dis-siġra magħrufa bħala s-siġra Moody qalb il-poplu ndembu li ir-ritwali tagħhom ġew studjati minn Victor Turner li huwa antropologu simbolista. Mela, dis-siġra għandha diversi kwalitajiet. Fost l-oħrajn tintuża fl-inizjazzjonijiet tal-bniet. U parti mir-ritwal ta' inizjazzjoni ta' tfajla hija li d-tfajla trid torqod taħt xifrija jiżgħażagħ ta' din is-siġra li jkunu għadhom rotob u kif? Torja. U li sa dan it-tant dil-fera qed tkun konsagrata minn it-tifla, waqt li diversi nisa qegħdin jagħmlu ċirku madwar dis-siġra. Jiġifieri hemmhekk dik is-siġra żagħżugħa qed tirrappreżenta wkoll lit-tfajla. Mela wieħed mit-tifsiriet li għandha dis-siġra hija żożija ta' tfajla. Hija wkoll minħabba li r-ritwal għandu perjodu fejn it-tfajla ma tistax tiċċaqlaq, ovvjament hija perjodu ta' skumdità. Is-siġra hija magħrufa wkoll bħala s-siġra ta' sofferenza u s-siġra ta' tbatija, jew saħansitra s-siġra tal-mewt. Mela dis-siġra apparti li tirrappreżenta żożija ta' tfajla tirrappreżenta wkoll il-mewt, id-tbatija u l-isforz. Dis-siġra tagħti qisu ħalib abjad. Allura għandha wkoll it-tifsir ta' il-ħalib. Partikolarment il-ħalib tas-sider tal-omm mela għandha livell ieħor ta' tifsira. Mis-sider tal-omm għandha wkoll it-tifsir ta' ir-relazzjoni ta' bejn l-omm u l-ulied. Minn hemm tieħu wkoll it-tifsira ta' it-tnissil mill-omm fis-sens ta' matrilineage. Matrilineage huwa meta soċjetà tara fit-tnissil ta' persuna min-naħa tal-omm biss. L-oppost ovvjament huwa patrilineage. U hemm ukoll soċjetajiet li huma bilineal, jiġifieri jirkonoxxu t-tnissil miż-żewġ naħat. L-indembu huma poplu li huma matrilinjali għaldaqstant fost l-oħrajn dis-siġra apparti li tirrappreżenta l-omm tirrappreżenta wkoll il-mod ta' kif huma jirrikonoxxu t-tnissil tagħhom. Minħabba f'hekk tirrappreżenta wkoll l-antenati li saħansitra s-siġra nnifisha hija meqjusa antenata ta' dal-poplu. Minħabba dawn it-tifsiriet femminili kollha tfisser in-nisa li tkun mara u saħansitra li tkun mara miż-żewġa. Tfisser ukoll dak li jafu n-nisa, irf in-nisa, jew minħabba li ħafna drabi n-nisa huma dawk li jgħalmu lil uliedhom, allura tirrappreżenta t-tagħlim ukoll. Fost l-oħrajn, b'dawn it-tifsiriet kollha tfisser ukoll il-kultura ndembu b'mod totali. Jiġifieri dis-siġra li kieku kellna ngħidu x'tirrappreżenta għandha mill-inqas dawn it-tifsiriet kollha. Potenzjalment għandha iktar. Issa xi tfisser li kieku kellna nistaqsu xi tfisser dis-siġra. Tfisser dawn kollha f'kuntesti differenti tfisser xi ħaġa minn din lista. Jew għal persuni differenti tfisser iktar xi ħaġa milli l-oħra. Jiġifieri li rridu noqogħdu attenti meta qed inħarsu lejn is-simboli li ma nużawx
metodu analitiku li norbtu simbolu bil-fors ma' tifsira waħda. Dawn naturalment huma kollha tifsiriet li jingħataw mill-poplu konċernat. Issa kultant ċertu tifsiriet ta' simbolu jista' ma jkunx xi ħaġa li qed jingħat mill-poplu hija importanti. Issa hemmhekk forsi hemm ir-riskju li l-antropologu jkun qed jinterpreta xi ħaġa li mhijiex l-interpretazzjoni li forsi tingħata mill-poplu konċernat. Imma jeżisti wkoll il-fatt li diversi kulturi mhux neċessarjament ħatkun spjegata ħajkun spjegat is-simboliżmu ta' ċertu oġġett. Biss wieħed imbagħad jirid f'dak il-każ jekk ħajazzarda interpretazzjoni li mhix qed tingħata b'mod espliċitu ma jfissirx li mhijiex valida, ma jfisser li bil-fors biex jirid ikun hemm evidenza għaliha, issa l-evidenza tista' ma tkunx fil-kliem, tista' tkun f'dak li qed jisir jew f'dak li qed jiġi osservat. Qed nipprova naħseb f'eżempju partikolari. Pereżempju fir-riċerka li għamilt fin-nofsinhar tal-Italja, partikolarment fir-reġjun tas-Salento, ir-riċerka kienet tikkonċerna fost l-oħrajn ritwal ta' fejqan li fejn kienet tintuża l-mużika u s-sfin biex wieħed jifiq minn gdim ġeneralment ta' brimba, ma kienu jkunu wkoll kultant jingħadu li n-nies ingidmu jew minn skorpjun jew minn serp ukoll. Bħala parti mill-kristjanizzazzjoni ta' dal-fenomenu, speċjalment il-Ġeżwiti fis-seklu 18, assoċjawh mal-kult ta' San Pawl minħabba il-lifa l-episodju li tant nafu bih hawn Malta. Biss San Pawl hemmhekk kellu dar rwol doppju sa ċertu punt li minn banda kien il-qaddis li jista' jagħti il-fejqan lil dawn in-nies. Mill-banda l-oħra jista' jkun ukoll il-qaddis li jżomm il-fejqan milli jsir. Anzi, saħansitra huwa l-qaddis ukoll li jista' jqabdek din marda, jiġifieri ir-relazzjoni ta' San Pawl hija multipli l-rwol tiegħu. Fost l-oħrajn darba kont qed inkellem xi ħadd li kien minn raħal hemmhekk, kien raġel anzjan, u għalli jien missieri kien jikollu serp iswed fl-alqa tiegħu u kien jagħtih l-ilma xi jixrob il-das-serb, kien qisu l-annimal tiegħu. U s-serb kien jismu Pawlu. Jiġifieri dik forsi tidher xi ħaġa trivjali, imma fil-verità tindika xi ħaġa profonda ħafna li San Pawl mhuwiex biss il-figura li qed tħarsek jew tfejqek mill-gdim ta' annimali velenużi, imma li sa ċertu punt huwa l-annimal velenuż innifsu. Jiġifieri dan huwa kollu simboliżmu li forsi ma ntqalx. Kull ma ntqalu li s-serb kien imsemmi hekk. Naturalment mhux qed nazzarda din l-interpretazzjoni abbażi biss ta' hekk, għalkemm hija interessanti li minn kull isem li seta' jsib lil das-serb semmih proprja Pawlu, li bid-djalett tagħhom hija fil-fatt Pawlu kif ngħiduha aħna. Imma per eżempju De Martino jinnota wkoll li fil-kanzunetti hemm ċertu ambigwità li meta huma qed jgħidu San Pawl tat-Tarante tal-Brimb li tigdem l-tfajliet bejn kuxtejhom, hemm ambigwità jekk hux il-Brimba qed tagħti l-gidma jew hux San Pawl. Jiġifieri apparti da simbolu mhuwiex simbolu iżolat, huwa relatat ukoll imbagħad ma' affarijiet oħrajn. U hemmhekk wieħed jista' jara kif minkejja li forsi dat-tifsir mhux qed jitlissen, qiegħed hemm ħafna drabi b'mod forsi xi ftit
mistur. U fil-fatt, ħsieb ieħor li nistgħu nużaw bħala għodda fl-interpretazzjoni huwa meħud fil-fatt minn dal-ktieb jismu Veiled Sentiments ta' Lejla Abu Lugod li id-diskors mistur mhux dak kollu li jinħass jew jiġi maħsub jista' jintqal għal diversi raġunijiet. Kultant huwa diffiċli li inti ċertu sentimenti tpoġġihom fi kliem għax huma affarijiet li mhumiex forsi razzjonali, huma iktar emotivi. Allura hemm kif pereżempju ħadd tispjega dak li tħoss meta tħobb, kif ħadd tispjega dak li tħoss jekk kellek estażi reliġjuża, kif tista' tispjega ħafna drabi nirrikorru għal metafori, poeżiji li b'xi mod jiduru mal-esperjenza mingħajr ma proprja jmissuha għax inti biex tifhimha trid tħoss dik l-esperjenza. U apparti minn hekk imma hemm ukoll il-fatt li f'ċertu kulturi ċertu sentimenti jiġu ikkundannati. Kif fil-fatt sabet Lejla Abu Lugod f'dit tribu li kien jisimgħu la Dali tal-Eġittu fejn ċertu, pereżempju naf ideat romantiċi huma ikkundannati bħala xi ħadd li kieku xi ħadd kellu jgħidhom jiena qed inħoss hekk. Madankollu il-poeżija u l-kant tagħhom jagħti lok biex dawn is-sentimenti fil-verità jitlisnu. U sa ċertu punt sibt l-istess fir-riċerka tiegħi fis-Salento fejn waħda mill-iżvolti kbar li kien hemm fir-riċerka dwar it-tarantiżmu kien meta Ernesto De Martino li huwa antropologu kbir Taljan fl-1959 wettaq ir-riċerka tiegħu fis-Salento ħares leha għall-ewwel darba tista' tgħid bħala fenomenu soċjali, bħala fenomenu li kien marbut ma' ċertu fatti psikoloġiċi, mhux bioloġiċi, li qabel De Martino pratikament id-diskors fuq it-tarantiżmu inkiteb ħafna mill-Medju Evu l-qudiem inkiteb ħafna. Imma dejjem inkiteb f'diskors mediku, jiġifieri dejjem ittrattaw dal-fenomenu bħala marda li orajt, forsi kellha metodu ftit differenti minn mart oħrajn ta' kif titfejjaq, imma li finalment kienet biss marda. De Martino ħareġ l-aspett ta' dbatija psikoloġika emotiva li kien hemm warahom, biss meta wieħed jħares lejn il-kanzunetti li kienu jitkantaw, issa s-soċjetà tas-Salento fil-passat kienet pjuttost soċjetà oppressiva, kienet pjuttost soċjetà li wieħed ma tantx jista' jesprimi l-emozzjonijiet tiegħu. U anka ċertu inġustizzi, pereżempju inġustizzi soċjali u anka stupru ma kienx hemm istituzzjonijiet soċjali li wieħed jista' jirrikorri għalihom. U anka il-fenomenu tat-tarantiżmu fih innifsu kien meqjus bħala xi ħaġa tal-mistħija li jekk inti għandek il xi ħadd fil-familja kemm jista' jkun ma tagħmilix pubblika minkejja li kellu aspett pubbliku għalih kien hemm ħafna sens ta' mistħija dwaru fil-fatt huwa waħda mir-raġunijiet għal xiex bħala fenomenu eventwalment wasal biex jispiċċa. Biss meta wieħed iħares lejn il-kliem tal-kanzunetti li jitkantaw, dak is-sens ta' dbatija emotiva u psikoloġika, anka referenzi għal stupru kienu qegħdin hemmhekk b'mod tista' tgħid ċar. Jiġifieri ħafna drabi f'dal każ il-kanzunetti kienu qed jgħidu dak li n-nies fid-diskors normali tagħhom ma jgħidux. Jiġifieri importanti li fil-waqt li naturalment l-osservazzjonijiet tagħna u l-interpretazzjonijiet tagħna ma jistgħux ikunu fl-arja, jridu jkunu imsejsin fuq bażi empirika soda. Madankollu forsi din hija xi ħaġa li anke minħabba li aħna bħala kultura għandna tendenza li nipprivileġġjaw il-kelma, speċjalment jerġa' l-kelma miktuba, imma il-kelma b'mod ġenerali,
li aħna mbagħad ma nħarsux lejn sorsi ta' tarif oħrajn palma hija l-mużika, palma hija l-arti, palma hija is-simboliżmu kif rajna fil-każ tal-indembu. Jiġifieri minkejja li għandna bżonn dik il-bażi empirika jikun ħafna drabi ma nkunux qed nagħtu l-istampa sħiħa jekk aħna nillimitaw għal dak li n-nies jgħidu b'mod espliċitu. Jekk toqgħod qis anke jekk nagħmlu ftit autoriflessjoni, dak li ngħidu espliċitament huwa parti minn dak li aħna nesperjenzaw fil-ħajja, huwa parti minn dak li nħossu, jiġifieri jekk anke aħna għandna ħafna affarijiet li nħossu li ma nlisnux b'mod espliċitu, daqstant ieħor huma n-nies li nkunu qed naħdmu r-riċerka magħhom. Il-kunċett ta' riflessività semmejtu xi ftit fit-taħditiet l-oħrajn, imma din hija għodda oħra fejn ir-riflessività hija kwistjoni epistemoloġika. Eventwalment mill-epistemoloġija ħanaslu għall-ontoloġija, ma issa qegħdin fl-epistemoloġija aħna kif nistgħu nkunu nafu l-affarijiet. L-etnografu mhuwiex dubbina fuq il-ħajt għalkemm kien hemm żmien fejn l-antropoloġija biex tkun xjentifika jew oġġettiva kienet qed taspira li l-antropologu jkun qiegħed hemm li bl-ebda mod mu qed jaffettwa l-osservazzjonijiet tiegħu. Nafu li mhijiex possibbli. Nibdew minn hemm jiġifieri il-fatt li antropologu jippreżenta l-informazzjoni tiegħu daqs li kieku hu ma kienx hemm diġà qed jippreżenta stampa li hija falsa. Lil minn hekk il-metodu tal-antropoloġija minkejja dan kollu dejjem kien primarjament il-parteċipazzjoni osservatorja, jiġifieri li inti issir taf in-nies billi tipparteċipa f'dak li qed jagħmlu. Billi tipparteċipa fis-sistema ekonomika tagħhom, billi tipparteċipa fir-ritwali tagħhom, billi tipparteċipa fil-ħajja ta' kuljum tagħhom. L-etnografija fiha nnifisha għalkemm forsi l-kelma etnografija issa saret daqsxejn moda u qed nisimgħu anke f'kuntesti differenti. L-etnografija kif vera hija etnografija hija dak l-għarfien tal-bniedem li inti tikseb billi tgħix u tipparteċipa miegħu. Naturalment, hemm punt ta' illużjoni anke f'dan kollu, jiġifieri jekk jiena mmur f'soċjetà partikolari u ngħix hemm għal sena, sentejn u ngħix kemm jista' jkun b'mod in kuntatt man-nies ta' dik is-soċjetà u kemm jista' jkun nipparteċipa fl-attivitajiet li qed jagħmlu huma, xorta finalment kulħadd jaf, jiena naf huma jafu li jiena qiegħed f'dik is-sitwazzjoni għal raġunijiet ta' riċerka u li jiena m'iniex nkun f'dik is-sitwazzjoni għal dejjem. Madankollu instab fl-esperjenza tal-antropoloġija li huwa l-aħjar metodu ta' kif wieħed jisir jaf ir-realtà kif jarawha mill-viżjoni tan-nies li wieħed qed jaħdem magħhom. Issa, jekk l-antropologu qiegħed fl-istampa, mela qed ngħidu ma jistax ma jkunx fl-istampa x'qiegħed hemm. Wieħed jista' mal-ewwel jgħid li allura bħala xjenza hija xjenza suġġettiva. Huwa fatt. Imma il-kunċett ta' riflessività mhux biss jirgħod lura realtà tal-osservazzjoni suġġettiva fil-kuntest tar-riċerka u għaldaqstant hija kwistjoni ta' onestà akademika finalment. Iżda saħansitra juża bħala mezz ta' ksib ta' tarif, jiġifieri dak li jiena bil-fatturi kollha li jsawru lili minn jien, jiġifieri l-fatt li jiena raġel, il-fatt li għandi l-età li għandi, il-fatt li ġejt mill kwalunkwe spont soċjali li ġejt minnu. Il-fatt li trabbejt f'ċertu kultura, fil-każ tiegħi kultura Maltija. Il-personalità partikolari tiegħi. Dan kollu
ħaj jippermetti li jiena nosserva ċertu affarijiet. Jekk imur xi ħadd minnkom li forsi għandu taħlita differenti ta' dawn il-fatturi, għal daqstant kull wieħed u waħda minna aħna individwi, ħadd osservaw affarijiet xi ftit jew differenti milli kieku nosserva jien. Ma jfissirx li dak li qed nosserva jien huwa iktar jew inqas validu minn dak li kieku tosservaw intom. Imma, anzi, pjuttost, wieħed jista' jara li il-personalità tagħna jew l-identità tagħna aħna minn aħna nistgħu nosservaw ċertu affarijiet iktar faċilment u nerġgħu morru għal dik l-ewwel stampa li forsi b'analiżi artifiċjali hemm ċertu affarijiet li nistgħu naqbdu li l-perċezzjoni tal-bniedem ma taqbadix, imma għad hemm ħafna affarijiet li l-perċezzjoni tal-bniedem taqbadha li l-ebda analiżi awtomatika jew pożittivista ma tista' taqbad. Issa, il-kunċett ta' riflessività minkejja li hija għodda li hija importanti ħafna anke kemm fir-riċerka u kemm fl-interpretazzjoni tar-riċerka kellha l-kritika tagħha li isma' wara kollox inti l-antropoloġija qed tagħmilha mhux biex tifhem lilek innifsek imma biex tifhem il-ħaddieħor. Jiġifieri il-frażi li ntużat fl-Ingliż hija li r-riflessività tista' twassal għal navel gazing li inti toqgħod tiċċassa lejn iż-żokra tiegħek innifsek. U hemm dak il-periklu u fil-fatt hemm dibattitu sħiħ fl-antropoloġija li huwa msemmi għal dal-ktieb, jiġifieri nirreferu għal dal-dibattitu bħala the writing culture debate. Dibattitu ieħor bejn kitba u ontoloġija. Dan huwa ktieb li nkiteb fl-1986. Jismu Writing Culture, the Poetics and Politics of Ethnography. U dal-ktieb li ħares huwa lejn l-irwol tal-interpretazzjoni u kif ir-relazzjonijiet ta' poter jisawru dawk l-interpretazzjonijiet. Fost l-oħrajn li l-antropoloġija għandha tirrifletti fuq il-wirt kolonjali u ta' poter asimetriku tagħha. Jiġifieri meta t-tarif jinġabar, ħafna drabi ir-relazzjoni bejn l-antropologu u n-nies li l-antropologu qed jaħdem magħhom, speċjalment fl-antropoloġija klassika, dejjem kienet asimetrika, jiġifieri dejjem l-antropologu ġie minn jew almenu kważi dejjem l-antropologu ġie minn sfond soċjali li huwa privileġġjat paragun mal-popli li qed jistudjaw. Dal-ktieb qajjem kritika importanti fl-antropoloġija, jiġifieri kien is-sors ta' ħafna dibattiti li permezz tiegħu ċertu aspetti tal-antropoloġija u ċertu aspetti tal-etika li hemm mal-antropoloġija ġew diskussi b'mod apertament u b'mod fil-fond. L-aspett etiku almenu dan ħoloq dad-dibattitu fid-dinja anglofona tal-antropoloġija. De Martino fl-1961 ħareġ La Terra del Rimorso diġà kien wasal għal xi konklużjonijiet li kellhom jinqraw hawnhekk u forsi hawnhekk hija riflessjoni wkoll kif anke fid-dinja akademika kultant jeżistu l-barrieri tal-lingwa, jiġifieri De Martino fid-dinja anglofona ma kienx għadu s'issa ma tantx huwa magħruf minkejja li huwa figura monumentali fl-antropoloġija Taljana. Fil-fatt il-ktieb tiegħu La Terra del Rimorso ġie tradott iktar minn 40 sena wara għall-Ingliż u dan huwa ktieb ċentrali, jiġifieri kien magħruf pereżempju f'pajjiżi bħal Franza u Spanja li għandhom lingwa simili u li kien hemm tradizzjonijiet li kienu ilhom hemm. Fl-Ingliż ġie tradott pjuttost b'mod riċenti, jidhirli fl-2007. Biss De Martino osserva li meta hu kien qed iwettaq ir-riċerka tiegħu għal hemm aspett violenti għar-riċerka li huwa li inti n-nies titratthom bħala dokumenti ħajjin u ma titratthomx neċessarjament bħala nies. Fil-fatt, De Martino meta kien qed jagħmel ir-riċerka tiegħu ħamija wkoll ħaddiema soċjali, psikologi, jiġifieri
apparti l-aspett apparti antropologi u etnomużikologi u nies imħarġin fir-riċerka soċjali, ħaw ukoll nies li b'xi mod jista' jkollhom impatt fuq il-ħajja tan-nies li kien qed jistudja. Madankollu insibu wkoll kritika tal-kritika, jiġifieri fejn writing culture għajjem dawn il-mistoqsijiet importanti, madankollu ġie meqjus ukoll minn uħud bħala dak kollu li huwa l-art tal-postmoderniżmu fosthom li huwa stedina għal awtoriflessjoni żejda, xogħol li invalida r-riċerka etnografika jekk aħna ħanajdu li kull riċerka etnografika hija riflessjoni ta' kolonjaliżmu, mela ma tistax tagħmel riċerka etnografika valida. U li saħansitra jinkoraġġixxi l-antropoloġija tal-putruna li inti kemm jista' jkun ir-riċerka ma tagħmilix man-nies ma tagħmilha ma' dak li nkiteb diġà. Li naturalment jekk wieħed jieħu dan kollu qed tillimita ħafna il-kamp tar-riċerka soċjali. Apparti minn hekk l-aspetti kienu nerġa' ndur lura t-titlu The Poetics and Politics of Ethnography, ġifieri l-aspett politiku spjegajtu. Forsi l-aspett poetiku ma tantx spjegajtu, imma l-aspett poetiku fis-sens li fl-aħħar mill-aħħar l-etnografu qed jagħti t-tifsira tiegħu ta' x'qed jiġri. Jiġifieri hija interpretazzjoni ta' interpretazzjoni. Fil-fatt intgħażlet bħala stampa u għażilta anke kienet fis-slajd tat-titlu l-antropologu kif mhux is-soltu narawh, is-soltu fir-ritratti li naraw tal-antropoloġija qed jitkellmu man-nies li qed naraw il-Malinowski man-nies ta' Trobriand, naraw il-Margaret Mead tilab ma' tfal ta' Samoa, ma' tfajlet ta' Samoa. Hawnhekk qed naraw l-antropologu li forsi għal raġunijiet ta' sħana ma' dendel maktur man-nuċċali tiegħu u qiegħed jiffoka fuq il-kitba tiegħu. Jiġifieri qed jagħlaq sa ċertu punt id-dinja li qed jistudja l-barra minnu u qed jiffoka biss fuq dak li għandu qudiemu, fuq ix-xogħol tal-kitba. Madankollu waħda mit-tweġibiet għal dan kollu għal dawn il-punti li għajjem writing culture li għandna nduru lura għall-ontoloġija, jiġifieri fejn forsi taħt ir-riflessività konna qed inħarsu ħafna lejn l-epistemoloġija lejn aħna kif niksbu t-tarif. Hemm dal-kunċett li huwa pjuttost kunċett reċenti fl-antropoloġija li bl-Ingliż qed jgħidulu the ontological turn, id-dawra lura lejn l-ontoloġija. L-ontoloġija naturalment hija l-idea li aħna għandna ta' x'inhi r-realtà, jekk jien nistaqsik x'inhi r-realtà għalik, dik hija l-ontoloġija tiegħek. Ironikament, fil-kuntest ta' dal-kunċett ta' deontological turn, huwa l-kunċett ta' kultura li qed jiġi fid-del tad-dubju. Issa li kieku kelli infisser l-antropoloġija x'inhi waqt festini jew xi ħaġa ngħidulhom l-istudju tal-kultura, ma qed niddubitaw il-kultura x'inhi eżattament u sa fejn tasal. Ħafna drabi l-antropoloġija klassika, fil-fatt sa ċertu punt din l-idea ta' ontological turn hija xi ftit jew wisq toħodna lura għall-iskop tal-antropoloġija klassika, fejn l-iskop tal-antropoloġija klassika kien li inti tifhem ir-realtà kif jara ħaddieħor. Partikolarment kif tara kultura li hija differenti minn tiegħek. Issa din l-idea ta' differenti fil-kuntest ta' writing culture ġiet ikkritikata għal raġuni li aħna qegħdin nagħmlu differenza bejn aħna u l-ieħor jew l-oħrajn. Madankollu hemm skop li aħna dawn id-differenzi ġieli kemm li tintuża f'kuntest akademiku huwa alterity li il-mod ta' kif xi ħadd ieħor huwa differenti wkoll jrid joħroġ, inutli nagħmlu ta' parsi li d-differenzi ma jeżistux jew li
ma nistgħux titkellmu fuq dawk id-differenzi. Madankollu fejn forsi il-kontribut ġdid ta' dal-kunċett huwa li fejn fl-antropoloġija klassika hemm realtà li mbagħad l-antropologu qed jinterpreta, jiġifieri li inti finalment qed ikollok diskors, speċjalment aħna li forsi aħna Ewropej qegħdin naqraw id-diskors tal-antropologu u qed nifhmu pereżempju kultura Afrikana permezz ta' għajnejn Ewropej. U qed nieħdu dak id-diskors bħala diskors uffiċjali, jiġifieri jekk pereżempju tribu għandha sistema totemika u naqraw il-Durkheim, fil-każ ta' Durkheim jgħidilna li s-sistema totemika hija mod ta' kif soċjetajiet joħolqu mudell divin tas-soċjetà tagħhom stess biex jipperpetwaw dak il-mudell soċjali. Jiġifieri hemmhekk għandna interpretazzjoni soċjoloġika ta' mudell ontoloġiku. U sa ċertu punt għandna allura l-ontoloġija tat-tribu u l-ontoloġija tal-antropologu hemmhekk. Issa, fil-każ ta' dal-kunċett ta' deontological turn, hemm li hu kruċjali u li aħna ma nistgħux niskreditaw l-ontoloġija tan-nies li aħna qegħdin naħdmu magħhom bħala riċerka bħala xi ħaġa sekondarja għall-ontoloġija tagħna nfusna. Jiġifieri li l-analiżi tagħna mhux ma nagħmluhiex, imma ma nistgħux inqisu l-ontoloġija tan-nies bħala xi ħaġa invalida. Jew jekk xejn iż-żewġ ontoloġiji huma daqstant invalidi. Fil-fatt hemm ċitazzjoni li uġbitni minn Roy Wagner li għalkemm kiteb ħafna qabel ma ġie żviluppat il-kunċett ta' deontological turn. Huwa meqjus bħala wieħed mis-sorsi għal dal-kunċett li qal għan-nies li kien qed jistudja magħhom il-mod kif huma femuni ħażin kien differenti mill-mod ta' kif fimthom ħażin jien. Jiġifieri t-tnejn ma kinux qed jifhmu xulxin. Imma b'xi mod kien differenti u minn dak il-lat kien mill-lenti soċjali kien interessanti. Fl-istampa qegħdin naraw tavla li tintuża d-divinazzjoni IFA f'Kuba. U huwa eżempju li juża pereżempju Martin Holbrad biex jiżviluppa l-kunċett ta' dawrin lejn l-ontoloġija li aħna forsi jekk inħarsu lejn is-sistema ta' divinazzjoni jekk nħarsu lejha b'mod pożittivist, forsi ħankunu xettiċi, nippruvaw naraw bliema mod l-interpretazzjonijiet ta' dan l-oraklu jistgħu jkunu vera jew jistgħu jkunu mqegħdin b'mod li l-persuna taċċetthom bħala vera. Forsi mill-lat iktar antropoloġiku nistgħu nħarsu lejn is-simboliżmu dan xi jfisser u nistgħu naraw il-mod ta' kif tiġi prattikata, pereżempju l-IFA hija forma ta' divinazzjoni li hija ristretta għal saċerdozju li huwa purament tal-irġiel, jiġifieri mara ma tistax tipprattika dil forma partikolari ta' divinazzjoni, hemm forom oħrajn ta' divinazzjoni fl-istess soċjetà. Fosthom forom li jixbħu lill-IFA imma din hija strettament ristretta, jiġifieri hemmhekk bħala antropologi nistgħu nħarsu lejha bħala biex naraw speċa xi struttura soċjali qed tirrinforza dil-prattika soċjali. Ma dan kollu mhux ħajasal biex jispjega x'inhi r-realtà għal xi ħadd li jipprattika u xi ħadd li qed imur biex jifhem iktar dwar ħajtu permezz ta' dan l-oraklu. Mhux qed naslu jiġifieri b'dik l-analiżi kollha ma naslux li nifhmu li għal persuni li qed jużaw dan l-oraklu huwa infallibbli u li b'xi mod dak kollu li ħajnad b'dan l-oraklu għandu verità fih u anke forsi jekk dak il-ħin inti ma taraħx bħala veru trid tfittex il-mod ta' kif inhu veru. Jiġifieri din l-idea tad-dawrin lejn l-ontoloġija sa ċertu punt twassalna lura għal dak l-iskop oriġinali li aħna nħarsu lejn ir-realtà bajnejn ħaddieħor fil-waqt li
tnaħħi s-superjorità ta' id-diskors tagħna il fuq mid-diskors li huwa d-diskors li jispjegaw in-nies stess. Jidher li kien hawn slide oħra. Fil-fatt, fl-inkontru antropoloġiku nistgħu nkunu qed inħarsu lejn l-istess affarijiet b'mod differenti jew kultant lejn affarijiet differenti bl-istess mod. Lejn forsi l-iktar evidenti hija din li għadni kif semmejt li l-viżjoni tiegħi tar-realtà u l-viżjoni ta' ħaddieħor tar-realtà, l-ontoloġiji tagħna ħajkunu differenti. Biss hemm ukoll kulturi li dik il-viżjoni jaqilbuha ta' taħt fuq. U pereżempju innaf hemm kultura fl-Amerika t'isfel li tħares lejn l-ispjegazzjoni kosmika tal-affarijiet li l-affarijiet huma differenti imma ħanarawhom bl-istess mod. Jiġifieri jekk jiena dak li ħanixrob ħanarah bħala birra u id-dar tiegħi ħanara bħala dar. U ġagwar ħajjixrob id-demm u ħajjgħix f'ħofra fl-art. Dak id-demm il-ġagwar qed jarah bħala birra u dik il-ħofra fl-art qed jarah bħala dar. Jiġifieri f'dak is-sens li nistgħu nkunu qegħdin inħarsu lejn l-affarijiet differenti bl-istess mod. Kif forsi tapplika għalina, sa ċertu punt norbota wkoll ma dak li għamel Malinowski meta biex jispjega x'inhu l-valur simboliku tal-brazzuletti tal-arzel u l-ġiżirajjen li jiġu skambjati fit-Trobriand qabbilhom ma' xi ħaġa li għandha l-istess tip ta' valur simboliku fil-kultura li kien qed jikteb għaliha u li huma li kienu l-Ingliżi. U qabbilhom mal-Crown Jewels tal-Ingilterra. Jiġifieri l-esperjenza forsi hija l-istess minkejja li l-oġġetti huma differenti wkoll. Id-dawra lejn l-ontoloġija treġġa' l-etnografija lura lejn l-oriġini tagħha li hija li tipprova tispjega r-realtajiet ta' bnedmin differenti u partikolarment lejn l-aspett dijaloġiku. U ir-rakkont tal-etnografu mhuwiex nieqes mill-ontoloġija u r-rakkont tal-informatur minn badda l-oħra mhuwiex nieqes mill-ħsieb u l-metafiżika. Fl-istampa din hija pittura minn pittur Peruvjan jismu Pablo Amaringo u qed turi ritwal xamaniku li jsir permezz ta' pjanta alliċoneġenika li tissejjaħ ayahuasca. Fil-fatt fil-qiegħ tal-pittura qegħdin naraw in-nies li qegħdin jwettqu r-ritwal. Issa forsi aħna xi ħaġa li hija alliċoneġenika nifhmu li turina affarijiet li mhumiex qegħdin hemm. Mentri fil-kultura Sudamerikana li għalihom dil-pjanta hija sagrament, jiġifieri u hija spirtu fiha nnifisha, dik il-pjanta tiftaħ il-bibien għal dinjiet li qegħdin hemm imma li aħna normalment maħniex konxi tagħhom. Jiġifieri din hija eżempju fejn hemmhekk hemm ir-realtà li forsi aħna kollha nirkonoxxu li teżisti sewwa li qed isir ir-ritwal. Biss dawk il-kuluri, dawk karattri li qishom xi forma ta' anġli jew spiriti protettivi li qed jiġibu l-fejqan, qed jiġibu dawn il-kuluri kollha. Dniefel roża li wkoll għandhom valur simboliku. Mara serb ukoll li qed toħroġ, hemm il-qawsalla, hemm il-pjanti. Li daw kollha għal minn Peter dil-pittura u għal ħafna nies li jipprattikaw dat tip ta' ċerimonji huma realtajiet li mhumiex immaġinari, mhumiex xi ħaġa li inti tieħu dil-pjanta biex inti tara l-affarijiet li mhumiex qegħdin hemm, anzi inti tieħu dil-pjanta biex tara l-affarijiet li qegħdin hemm u li s-soltu ma tarax. Għaldaqstant hija importanti li meta qegħdin nitkellmu fuq ontoloġija
nkunu miftuħin għal ontoloġiji differenti u fil-waqt li m'hemm l-ebda tmiem għall-interpretazzjoni din għandha dejjem titqies bħala mixja lejn il-fejm ta' realtà. U dejjem nispiċċa b'xi ħaġa hija l-istess realtà finalment. Issa jew hija l-istess realtà qed jarawha b'mod differenti, jew huma affarijiet differenti qegħdin jarawha bl-istess mod, jiġifieri bil-mod fiżiku. U forsi huwa ħsieb ta' kif aħna wkoll ħafna drabi nħarsu lejn is-soċjetà u lejn soċjetajiet oħra b'mod partikolari u ma ninftemux għar-raġuni li qegħdin naraw biss ir-realtà li naċċettaw aħna u mhux neċessarjament ir-realtà li qed jara ħaddieħor. Grazzi.